Ġiet inawgurata binja ġdida f'Ħalkirkop bl-isem ta' Spalla, proġett ġdid ta' Aġenzija Support li permezz tiegħu se jkomplu jissaħħu s-servizzi offruti lil persuni b'diżabilità permezz ta' investiment ta' 1.4 miljun euro. Il-faċilità l-ġdida se toffri servizz ta' respite kif ukoll servizz transitorji għal għajxin aktar indipendenti fil-komunità. Dan il-proġett tiwettaq ukoll miżura oħra imħabbra fil-budget li tipprovdi għal ċentru ta' respite fin-nofsinhar ta' Malta biex persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom ikollhom aċċess għal aktar servizzi viċin il-komunità tagħhom. Il-binja mistennija tibda topera minn Settembru ta' din is-sena u tmexxija tas-servizz se tkun fdata lil Fondazzjoni Inspire. Il-faċilità se tkun tista' takkomoda sa massimu ta' 12 persuna fl-istess ħin. Kull persuna li tagħmel użu mis-servizz se tingħata assessjar individwali minn professjonisti ta' Aġenzija Support, bil-għan li s-servizz ikun infassal skont il-bżonnijiet u x-xewqat tal-individwu. Tim multidisciplinari ta' professjonisti se jkun qed isegwi mill-qrib il-progress ta' kull persuna. L-isem Spalla ntażel wara eżerċizzju li sar mal-istudenti tar-raba' sena sekondarja fil-Kullett San Beneditto f'Ħalkirkop sabiex il-komunità lokali tkun parti minn dan il-proġett importanti. Waqt l-inaugurazzjoni, il-Ministru Ġulja Farrugia qalet li dan il-proġett huwa xhieda tal-Gvern li mhux biss jitkellem dwar l-inklużjoni iżda jinvesti fiha b'azzjoni konkreta u viżjoni fit-tul. Hija żiedet li permezz ta' Spalla qed jiftħu bibien għal aktar opportunitajiet, aktar għażliet u aktar dinjità għal persuni b'diżabilità. Ma Spalla mhix b'kombinazzjoni għaliex id-definizzjoni tmur aktar lil. Kemm huwa importanti li kull ġenitur, kull caregiver ta' persuni b'diżabilità jkollu dan it-tip ta' servizz li jkun ta' spalla għalihom matul il-ħajja familjari tagħhom. Min-naħa tagħha Aġenzija Support se tkun qed tassigura monitoraġġ kontinwu tas-servizzi sabiex jinżammu standards għoljin ta' kwalità. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support, Oliver Xikluna, iddeskriva dan il-proġett bħala ħolqa oħra importanti fil-katina ta' servizzi mfassla u implementati minn din l-Aġenzija. Għall-inaugurazzjoni attendew ukoll is-Sindku ta' Ħalkirkop Matthew Aġus Sammit flimkien ma' diversi mistenni oħra.